It-tnejn ġie inawgurat mużew virtwali f'Dar il-Mediterran bl-isem ta' Reliving the Sacra Infermerija. Il-mużew se jiftaħ għal pubbliku mill-20 ta' Lulju li ġej u sal-ewwel ta' Wissu id-dħul se jkun mingħajr ħlas. Dan il-proġett li kien iffinanzjat minn fondi Ewropej se jgħin fl-esperjenza edukattiva mhux biss għal Maltin iżda wkoll għal dawk li jżuru pajjiżna. Wieħed issa jista' jisma' rakkont tal-Grammastru Lavallett dwar kif inbniet il-Belt Valletta u permezz ta' applikazzjoni fuq il-mobile il-viżitaturi jistgħu jsegwu l-operat tal-binja fil-Medjuevu. Il-mużew se jagħti ċans il-viżitatur ikun parteċipi fl-assedju l-kbir u anke fit-tieni gwerra dinjija. Din is-sala unika f'Dar il-Mediterran għandha storja rikka ħafna u marbuta mal-ġrajiet ewlenin ta' pajjiżna. Sas-sena 1787 is-swali f'din l-infermerija kienu jakkomodaw 563 sodda. Is-sala il-kbira fil-passat kienet l-akbar sala ta' sptar fl-Ewropa kollha fejn hija twila 155 metru. Waqt l-inaugurazzjoni tal-mużew virtwali intqal ukoll li fl-eqel tal-pandemija f'Dar il-Mediterran baqa' għaddej xogħol ta' restawr u konservazzjoni, xogħol li jgħin biex wara kollox din l-applikazzjoni u dan il-mużew virtwali seta' jsir realtà.